L-Għaqda tal-Malti Università twaqfet il-fuq minn 90 sena ilu sabiex tippubblika r-rivista Leħen il-Malti. Minkejja l-bidliet kollha li għaddit minnhom is-soċjetà Maltija, l-Għaqda għadha attiva b'membri żgħażagħ u ħabbrika bħalma naraw f'din ir-rokna. L-Għaqda tal-Malti hija għaqda studenteska, allura hija magħmula mill-istudenti għall-istudenti u l-ewlieni tagħha huwa li tippromuovi l-lingwa Maltija u għalhekk tgħin fl-oqsma kollha li għandhom x'jaqsmu mal-Malti, kemm dawk tal-letteratura kif ukoll dawk tal-lingwistika. Din l-għaqda hija waħda volontarja u bħalissa hija magħmula minn 9 membri tal-kumitat. L-għaqda twaqfet fl-1931 kienu proprju Giuseppe Bonnici u Rużar Briffa li bdew din l-għaqda. Waqt li kienu qegħdin jistudjaw l-università dak iż-żmien studenti tal-mediċina huma rridu jistabbilixxu għaqda li fiha studenti universitarji setgħu jitħattu fil-profond dwar din il-lingwa Maltija u anke jibdew jesponu xogħolhom permezz tar-rivista annwali Leħen il-Malti li għadha toħroġ sal-lum il-ġurnata. Ta' kull sena l-għaqda toħroġ ir-rivista annwali Leħen il-Malti li fiha nippubblikaw diversi xogħlijiet ta' kwalità fosthom studji kritiċi u lingwistiċi u anke poeżiji u novelli. Ta' kull sena l-Għaqda tal-Malti toħroġ sejħa sottomissjonijiet u l-bord editorjali ta' dik is-sena partikolari jagħżel li ma' xogħlijiet se jitlu fil-Leħen fil-rivista li jmiss. Din ir-rivista aħna bħala Għaqda nkomplu noħorġu għaliex l-awturi jkunu jistgħu jibdew jesponu xogħolhom f'dawn il-pubblikazzjonijiet. L-għanijiet tal-Għaqda huma diversi. Hija taħdem għall-għarfien sħiħ tal-ilsiem Malti fl-oqsma kollha tal-ħajja u tal-kultura u għalhekk tqanqal interess u studji fil-lingwa u fil-letteratura Maltin. Barra minn hekk hija tħaddem u tħarreġ kompetenzi u mezzi relevanti għall-oqsma letterarji u lingwistiċi tal-Malti u tgħin lill-istudenti biex itejbu l-ħiliet fil-kitba u jippubblikaw xogħlijiet fil-pubblikazzjonijiet tal-Għaqda. Għan ieħor tal-Għaqda huwa li tfakkar awturi Maltin jew oħrajn li kitbu dwar jew bil-Malti. Matul is-sena l-Għaqda tagħmel diversi attivitajiet, hemm attivitajiet li jkunu għal tfal żgħar bejn 8 u 13-il sena bħal Zanzan Kelma li fiha diversi tfal jiġu biex jikkompetu billi jispellu kliem bil-Malti. Mbagħad ikollna attivitajiet ukoll għal studenti universitarji bħal Freshers Week li ssir ġewwa l-università stess, fejn fiha l-istudenti universitarji jistgħu jiġu jsaqsu dwar l-Għaqda u anke jissieħbu fiha. Ikollna wkoll ta' kull sena tuna toga li fiha nies li diġà gradwaw f'dan il-kors tal-Malti jiġu u jitkellmu dwar x'għamlu b'dan il-kors u liema triq qabdu fil-karriera tagħhom u bekk l-istudenti jkollhom idea ta' x'jistgħu jagħmlu wara li jtemmu l-kors tal-Malti ġewwa l-università. Mbagħad ikollna attivitajiet li jkunu miftuħin għall-pubbliku kollu bħal serata taċ-ċajt, logħba turnament tal-boċċi u affarijiet oħra bħal dawn. Ta' min ngħidu wkoll li bħalissa l-Għaqda tal-Malti qed tieħu sehem fil-kampanja l-Insil Malti għall-qalbi. L-Għaqda tal-Malti ma taħdimx biss waħedha imma anke jkollha għajnuna mid-Dipartiment tal-Malti u diversi għaqdiet oħra u allura jsu kulħadd jingħaqad fi grupp wieħed sabiex jieħu ħsieb din il-lingwa Maltija. Barra minn hekk l-Għaqda tal-Malti tkun viċin ħafna tal-istudenti speċjalment dawk universitarji u għalhekk tkun tista' tgħin lill-istudenti tagħhom speċjalment fil-kors biex ikomplu jistudjaw dwar din il-lingwa u jtejbuha fl-aħħar mill-aħħar. Kulħadd jista' jsir membru tal-Għaqda tal-Malti billi jimla formola u iħallas miżata ta' €5 fis-sena. Il-formola tistgħu tiksbuha billi tibatulna email fuq info@inmu.org.mt jew inkella billi tibatulna messaġġ privat fuq Facebook fuq Għaqda tal-Malti Università. Kull min ikun membru magħna jibbenefika minn diversi skontijiet u anke jibda jirċievi r-rivista annwali Leħen il-Malti b'xejn fis-sena. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.